Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela wera ruħu sodisfatt li fil-konklużjonijiet tal-aħħar Kunsill Ewropew Malta speċifikat b'mod ċar li mhux se tissellef jew tixtri armi. Intervistat fuq One Radio s-sibt filgħodu, Dr. Bela fisser din il-laqgħa bħala l-aktar waħda ta' sfida għaliex fost oħrajn matula ħarġet il-qasma bejn il-mexxejja Ewropej dwar it-triq il qudiem fl-Ukrajna. Il-Prim Ministru qal li anke l-isem tal-pjan ta' 800 biljun euro sabiex l-Ewropa tinvesti fid-difiża, Rearm Europe jinkwetaħ. Qal li Malta kienet ċara mhux biss matul din il-laqa, iżda anke qabel fil-laqgħat tekniċi li l-prinċipji tan-newtralità u non-allinjament mhux se jintmissu. Qal li dak li ħareġ minn dan il-Kunsill u li l-Unjoni Ewropea se tkabbar l-ekonomija tagħha bl-industrija tal-armi, xi ħaġa li qal Malta żgur mhux se tkun parteċipi fiha. Wera l-fema li jekk il-25 pajjiż ieħor iridu jinvestu f'dan il-pjan dik hija d-deċiżjoni tagħhom li mhux se tfixkel Malta. Qal ukoll li Malta mhux se tagħmel tajjeb għad-dejn kollettiv minħabba l-investiment fl-armi, imma jistenna li dan l-argument jerġa' jqum f'laqgħat futuri. Il-Prim Ministru qal li jifhem li l-Ukrajna sfat vittma ta' invażjoni, iżda wara l-fema li mhux se tirbaħ il-gwerra u min qed jgħid li se tagħmel dan ma jafx x'inhu jgħid. Dwar ir-relazzjoni bejn l-Ewropa u l-Istati Uniti, Dr. Bela rimarka li ċertu mexxejja Ewropej huma allerġiċi għat-tmexxija tal-President Trump. Qal li l-ftehim tal-minerali bejn l-Ukrajna u l-Amerikani se jkun garanzija tas-sigurtà għax l-interess ekonomiku Amerikan minnu nnifsu jiżgura li l-Istati Uniti se tipproteġi lill-Ukrajna minn kull aggressjoni. F'dan l-isfond qal li jemmen li Trump se jirnexxielu jinnegozja l-ftehim għal waqfim mill-ġlied. Il-Prim Ministru wissa li l-Unjoni Ewropea qed tirriskja li ssir irrelevanti u wissa wkoll dwar gwerra kummerċjali maċ-Ċina. Dwar l-akkuża li wettaq U-turn, Dr. Bela qal li l-Partit Nazzjonalista sar perikolus għax minkejja li dawn is-salvagwardji qegħdin iswed fuq l-abjad fil-konklużjonijiet qed jibqa' jikdeb u jkun falz mal-poplu. Qal li l-Partit Nazzjonalista bil-fors irid imexxi din in-narrattiva falsa għaliex ma jistax imur kontra l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Mistoqsi min se jaqbes għal Malta f'każ li dawn il-Gżejjer isfaw vittma ta' attakk, il-Prim Ministru qal li kull stat membru għandu obbligu li jiddefendi stati membri oħrajn. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru qal li l-akbar prevenzjoni għandha tkun id-diplomazija u mhux l-armi. Żied li Malta u riddan biex xogħol tagħha fl-OSCE u fil-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u issa se tissokta fl-isforzi diplomatiċi matul il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa.